Nar il-ġimgħa u s-sibt li ġej il-Kunsill Lokali tal-Birgu se jtella għal sena oħra l-attività tal-Birgu Fest fejn se jkun hemm diversi attivitajiet kulturali u artistiċi bis-sem ta' gruppi lokali u barranin. L-għana ewlieni tal-attività u li attira nies madwar il-Gżejjer Maltin u turisti biex igawdu il-kultura li toffri il-Belt Storika tal-Birgu. Fi żjara is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċifelli tennit li l-attività issir grazzi għall-iskema għall-attivitajiet kulturali annwali. Intqal li attivitajiet bħal dawn huma importanti biex inżommu il-kultura Maltija ħajja. Matul din l-attività, id-dwal tat-toroq ta' din il-belt jintfgħu u minflok it-toroq jinxtelu b'eluf ta' xemat. F'din l-attività se jintużaw aktar minn 20,000 xema. Is-Sindku tal-Birgu John Boxall qal li l-attività tal-Birgu Fest baqgħet tevolvi ma' kull edizzjoni. Nemmen illi min ġej din is-sena se jara affarijiet ġodda għax il-Birgu by Candlelight se ntuħ dimensjoni oħra u se jkun opportunità oħra biex iressaq iktar turisti lejn din il-gżira u speċjalment lejn il-Birgu.